Jiena l-ewwel maduma li għamilt f'ħajti meta kelli 36 sena. Bażikament meta dħalt biex tal-madum, kont qed nirranġa djar u mort nordna xi madum. U kienet diffiċli li fil-verità kien hawn ieħor jaħdmu. Jiena Robert Lija, xogħli propja huwa nagħmel xogħol ta' restawr u konservazzjoni fuq il-ġebla u dal-aħħar 11 sena bdejna nagħmlu x-xogħol tal-madum Malti. Fit-2012 kont qed nagħmel xi xogħlijiet il-belt fuq xogħol qadim u mort nordna xi madum Malti. U dan il-madum Malti minn fejn mort nordna kien ċertu wieħed Joe Camilleri li kellu il-Malta Tiles tiegħu, sewwa li kienet mill-familja tagħhom kienet għal snin twal mhux ħażin għalli li m'għandux min jaħdem warajh u minn hemm tħajjart jiena biex nibda nħajru biex ibeħħieli. Jiena dak kont nara ħant il-ġifen quddiem il-Knisja ta' San Pawl. Aħna mdorriqin filgħodu ngħaddu nieħdu te jew kafè, ngħidu kelma bejnietna qabel nibdew naħdmu. Din l-idea li nieħdu te filgħodu jew kafè bdiet minn ma l-imgħallem tiegħi l-użanza. Għax jiena ngħidilha użanza ġiet issallum il-ġurnata. Jiena aħna ma l-imgħallem konna, jekk konna nkunu 2-3 min-nies, anke jekk ikun sar il-ħin, konna ngħaddu nieħdu kafè jew te, ngħidu dik il-kelma flimkien u mbagħad immorru nibdew naħdmu. Allura jiena bqajt nipprattika di tip ta' użanza anke jien mal-ħaddiema tiegħi. U dal-persuna jiena kont narahem kuljum, kont insellimlu jew ngħidlu bonġu, imma però ma kontx naf li dan jagħmel il-madum Malti. Wara li sirt ħbieb ma' Joe Camilleri jiena u bdejt nipprova nġiegħlu biex ibeħħieli, dejjem jgħidli u le issa naraw u ndommu itella u jniżżel insomma għaddew xi 6 xhur. U jiena kont ngħidlu, Joe, fiex ħa nagħmlu u issa naraw. Darba minnhom ġi fuqi u għalli hemm xi garaġġ viċin il-garaġġ tiegħek għalli għax naqasli daqsxejn ix-xogħol għalli u nixtieq insib garaġġ naqab kera irħas. U jiena tlu iva tlu hemm insiblek garaġġ ħdejja. Meta jiena staqsejt lis-sit il-kera biex Joe jkun jista' jibda opera minn hemm, l-sidu qedlu dan ħajibda huwa ħallas il-kera u mbagħad ħankompli jiena. Għax-xerba tiegħi oħra tiġi tiegħi. Xtaqta daqshekk b'saħħa għax jiena nħobb nippreserva li kienu qed jagħmlu ta' qabilna. U bdejt nara li fiha potenzjal li fiha li inti qed tippreserva xi ħaġa u qed tiżżomm it-tradizzjoni ħajja. Dik iż-żmien kull ma kien hawn xi 2 min-nies jaħdmuh il-madum Malti. Rajta hija ħasra li sena qisha ħadd intelaq. Wara li għadda żmien irnexxieli nikkonvinċih biex huwa ibiħħieli. Kien il-21 ta' Settembru ta' 2012 u jiena kont qed nagħmel service lil kompressur tal-jackhammer, kont qed nibdillu xi żjud u filter għax kont sa nkun niġi bżonnu. U jiena ċempilli għalli jisma' għalli jekk trida għalli ejja u niftehmu uħuda. Qedlu alright, qedlu miftemin, qedlu ħaniġi u niftehmu fuq l-affarijiet li hemm bżonn. Ftit ħin wara iċċempilli oħti żgħira u qalt li Rob, qalt li jiena naqra sad-dar, qalt li għax missieri ma nafx kif qed naraħ. Fil-fatt kienu taw 4 strokes xulxin. Dina isa kienet kellha tkun maħluqa għalija, kellha tkun. Għax l-ewwel kont naraħ ħant il-ġifen jieħu kafè filgħodu insellimlu. U mbagħad għamilna perjodu qattali qalbi biex ibeħħieli. Wara meta ddeċieda kien fl-istess ġurnata kienet inqalatlu l-problema missieri. Ġifieri jisu kollox ma kollox, fl-aħħar mill-aħħar x'intaqqat kollox. L-ewwel ma minna rajna daqsxejn il-proċedura kif isir il-madum għax jiena qatt ma ħlom f'ħajti li jiena ħanagħmel il-madum. Jiena u ħaddiem ieħor
li l-lum għadu sallum il-ġurnata għadu jaħdem miegħi. Dik il-ħabta konna għadu jaħdem fuq ix-xogħol tal-ġebla fuq barra. Saqsejt li wkoll jekk għandu x'interess li jitgħallem jagħmel il-madum, għalli li iva, u flimkien jiena huwa u Joey itallimna il-mod kif nagħmlu l-madum. Sentendi, ma qbadniex u bdejna nbiegħu il-madum mill-ewwel aħna. L-ewwel rajt it-tip ta' materjali, ħdimna biex inġibu materjali iktar primi, kuluri, għamilna daqsxejn riċerka biex naħdmu fuq kuluri fej ma jiffejdjawx u kemm jista' jkun inti tibda tipprova tipperfezzjona u għadna nipperfezzjonaw sal-ġurnata tal-lum biex isir ix-xogħol. U għamilna l-ewwel jisu 3 xhur 4 minn bdejna nagħmlu l-madum. Kollu training, fil-fatt aħna dendiltom bħala kampjuni fil-garax. Meta wieħed iħares lejn id-dar Maltija tal-imoddi, jinnota li l-pavimenti koloriti tagħha kienu jkunu mżejnin u maħdumin mill-isbaħ. Jista' jkun li dawn il-pavimenti koloriti kienu ispirati mill-możajk li konna nsibu fil-vilel Rumani. Żgur li l-paviment tal-Knisja Konventwali ta' San Ġwan fil-Belt Valletta kien wieħed milli jispira lil Maltin biex jikkupjaw il-pavimenti fid-djar tagħhom. F'xi palazzi konna nsibu madum maħdum fil-Majolika li x'aktarx kienet tinġib Malta minn Caltagirone fi Sqallija jew Ġerace fil-Kalabria. Dawn il-madum tal-Majolika kienu xi ħaġa sabiħa ħafna u lil Maltin oġbithom sew. Il-madum tas-siment beda jsir popolari nistgħu ngħidu mill-1850s il qudiem. Meta bdew jippruvaw isibu mod ieħor kif jieħdu l-istess diżinji tal-madum ta' ċeramika li kien ovvjament isir jitpenġa bl-idej u jinħama imma a cheaper alternative. U s-cement tiles kienu solvi dik il-problema. Is-cement tiles huma preżenti madwar id-dinja kollha li jagħmlu il-madum differenti minn pajjiż għal ieħor huma id-diżinji u forsi metodi differenti li jużaw, però as a whole bħala materjali li jużaw, bħala metodu u bħala machines li jużaw huma kollha l-istess u vera simili. Li mbagħad tinduna li ċertu pajjiżi forsi jkollhom diżinji li jkunu aktar busy, però mbagħad issib diżinji komuni wkoll. Eżempju, ġili rajt diżinji jew Malta li rajt bħalhom f'djar ġo Spanja jew anke l-Ingilterra. Forsi xi ħaġa li hemm differenti wkoll minn pajjiż għal ieħor hija l-ħxuna. Li nnotajt li hawn Malta bħala madum aħna tinħadem iħxen minn li s-cement tiles il-Vjetnam li huma irqaq. Dik hemm differenza mbagħad. L-imħabba għall-arti u l-antikità inħolqot minn meta kont imur mal-papa għax-xogħol. U kien idaħħalni f'palazzi u nara l-iskultura mal-ħajt, dejjem nara paintings antiki u nibda nirrifletti ngħid il-lat in-nies kemm kienu bravu l-artisti x-xogħol li daħal fih. Allura matul iż-żmien iktar ma tara dawn l-affarijiet ovvjament tara l-missierek ukoll jaħdem. Tibda tapprezza dawn l-affarijiet li ma ġewx mix-xejn li hemm sena warajja u hemm id-dedikazzjoni warajja. Allura meta tibda tiskopri metodi ġodda, inti mingħajr ma trid tibda tinteressa ruħek u tapprezzhom ħafna iktar. Jiena kont noħodhom il-garaxx biex jiġu nipprova nrewwimhom. Jitgħallmu kif jaħdmu fil-fatt kienu jekk illum il-ġurnata tgħidilhom biex jagħmlu maduma, huma jagħmluha maduma. Niftakar nipprova, ma niftakarx l-ewwel maduma vera, niftakar l-ewwel darba però li rajthom, niftakar kien daħanna f'garax il-papa kien vera żgħir nara l-ewwel ma kontx rajt ma kinux il-madum bid-diżin, kien il-madum il-plain u kienet art kollha checkered, kienu għamel xi tapit żgħir, kienu kollha kuluri differenti u niftakar nitla' fuqhom bitnilu l-lada u mbagħad niftakar l-ewwel diżin li rajt kien is-salib ta' Malta. Meta kont żgħira għandni jisom trolleys, jisom scooters jidhru, ma mbagħad ovvjament il-bejż huwa vera kbir u jiena wħud konna nitilgħu fuqhom u min-naħa l-oħra tal-works mill-ewwel sal-aħħar sejrin lemmu law u l-oħrajn jibdew jaħsbu li ħantajru kollox u aħna mgħaddejjin. It-tifla tidher interessata ħafna, fil-fatt jiena wkoll nafda ħafna fuqha għax ġa qabdet tagħmel xi xogħlijiet hija
bħal stimi, tibda titkellem ma' l-klijenti. Jidu li, mażom, inti tagħmlu l-madum għax tqilu biex tagħmlu. Rridlhom, issa kemm tidra fem, jiena ma nixrix nagħmel 50 ta' kuljum, forsi nagħmel 2 wara xulxin, imma importanti ħafna lija li jekk jiena qed naħdem fih ix-xogħol li jiena naf nagħmlu wkoll u naf il-proċess daqs il-papa tiegħi eżempju. Però għandi tan-nofs Gabriel darba minnhom meta kien qiegħed l-iskola kien ħadnilu video qed jagħmel maduma u għallhom jiena la nikber ħansir nixtieq insir tile maker. Dikinhar huwa jisu naħseb xokk għax ħafna tfal jisu id-dieħku daqsxejn bih. Illum il-ġurnata biddel femtu, issa ma nafx hekk kienx dik ir-raġuni, imma biddel femtu. Mbagħad għandi t-tifel ieħor, Isaac, dan jiġi għajnija tkun nhar ta' Sibt, imma għadni ma nafx eżattament jekk hux ħajkompli da xogħol jew le. Ma naħseb jiena li jidher li huwa interessat ukoll. Il-maduma fiha 3 materjali ġo fiha. L-ewwel fażi hija il-mastik li huwa magħmul minn siment u kulur, jew inkella siment abjad waħdu sewwa imħallat ma' trab tal-irħam. It-tieni wieħed huwa il-putrax li dan huwa ramel niexef ħafna mas-siment. Dan huwa għal fuq il-maduma biex jiġbed l-ilma tal-ewwel fażi, jiġbed l-ilma tal-mastik. Wara ittieħ il-miranċ. Il-miranċ huwa ramel niedi bis-siment biex inti ttieħ it-tielet fażi. Bat wara iddaħħalha fil-pressa. Wara li ddaħħalha fil-pressa, toħroġ il-maduma, taqlaħħa mill-kwadrant tagħha u tagħmilha fiċ-ċistun, fil-kaxxa tal-ħadid. L-għada, dik il-kaxxa li inti ikollok il-madum ġo fiha, titfaħħa għal ċertu ħin ġo l-ilma. Ir-raġuni hija biex hi tassorbi l-ilma sewwa u mbagħad tħalliha tkompli tinxef bil-mod. Intellawha mill-ilma u npustjawha fir-rekkijiet. Ġili, meta nkun hemmhekk ġurnata sħiħa s-Sibt speċjalment, x'inarhom li jridu jitellgħu l-madum ngħid ħamur ngħinhom ovvjament biex nlestu iktar malajr u jkollhom lajnuna. U jagħmlu li le, tista' tibqa' hemmhekk issa nagħmlu ħaħna u ngħidlhom hija jekk kapaċi jiena nagħmlu wkoll. Importanti ħafna li l-madum tħallih jinxef sewwa. Bħal eżempju anke meta tiġi biex torku, jekk jien antik maduma llum u ma tkunx nixfet sewwa, din inti mort poġġejta u rokta u ma tkunx tellet is-saħħa li jkun hemm bżonn. Allura l-maduma hekk kif dak il-każ tiġi fraġli, ma tkunx tajba. Allura trid il-ħin tagħha biex tinxef. Min tal-inqas iridu jgħaddu 4 ġimgħat minn fuqha biex inti taqbad torroka l-maduma. Il-proċess tad-disien huwa l-istess kif spjegajt meta inti daqs li kieku qed tagħmel maduma solida. Sewwa, b'differenza li inti trid l-ewwel tara x'kuluri jagħżel il-klijent, trid tħalltu mas-siment, tarblu għal 3 darbiet, u mbagħad wara jitħallat il-proporzjon ma' trab tal-irħam. Bħalissa għaddejjem minn fażi għal blu u l-isfar. U mbagħad fl-istess ħin ikollok il-klijenti li jkunu jridu iktar kuluri tradizzjonali. Ovvjament l-isfar kien jintuża ħafna, però l-blu u l-isfar ma tantx kienu jintużaw flimkien, ma tantx tara blu meta tħares lejn il-kuluri li hemm preżenti. Wara li tkun ħallat il-kuluri bl-għażla dejjem tal-klijent, sewwa tibda il-proċess li tibda taħdem il-maduma. Sewwa trid toqgħod attent inti tferra bil-kazzolora jew bil-fliexkun ukoll għax tinsibuna ħafna iktar komdi biex nimlew u jkollna inqas xogħol difettus. Trid toqgħod attent li inti ma twaqqax kulur ġo kulur, trid tara f'tnatfu u tittara jekk inti l-maduma ħarġet mod difettuża, tittara fuq twarraba. Maduma mhix tkun difettuża li għandha inqas saħħa mill-oħra, li aħna ngħidula difettuża jew tkun waqgħet qatra ġol ieħor, femt jew affarijiet hekk ikunu mhux tkun inferjuri
il-maduma ma tkunx għalina ma tkunx toġobna. Issa peress li huwa xogħol manwali, ħafna jgħidulek anzi sabiħa jkollok xi ħaġa b'difett. Ma aħna jew forsi daqsxejn fissati iktar, aħna nippruvaw li dan ma jkollniex. Jiena minn kont żgħir kelli dik in-namur biex jiena naħdem fuq ix-xogħol tal-ġebla. Fil-fatt meta kont qiegħed l-iskola, dik il-ħabta rid timmur l-iskola tal-ġekeb jiena u l-kors kien għalaq. U mbagħad jiena qbadtu għażilt sena oħra mingħajr jiena ma kont inħobba. Għażilt automekkanik kont mort Umberto Colosso, imma xorta bħal speċi marbaċ qalbi magħha. U mbagħad fittxejt xogħol li jiena mmur naħdem fuq dak ix-xogħol. Bdejt naħdem ta' eta żgħira mal-imgħallem, ċertu wieħed Filip-Farrugia, illum m'għadux magħna, imlaqqam bħala l-Matarazz. U bdejt fuq ix-xogħol tal-ġebla. Dejjem kont naħdem fuq xogħol qadim u minn miegħu tallimt ħafna snajja li llum il-ġurnata intilfu wkoll bħal turġien tal-ġebel, xogħol tad-deffun u xogħlijiet oħra. Ħdimt Villa Gurġajn li tinsab ħallija, ħdimt ukoll fuq il-kappella ta' San Katalt. Reċentament ukoll ħdimt il-kopla tal-Kurċifis ta' Bormla dorta mid-deffun għax kienet jidħol xielma fil-pittura. Id-deffun huwa rari li jsir fil-verità, fejn ikun hemm bżonnijiet li jrid isir eżempju bħal fuq xi knisja, eċetera, eċetera, jew xi bjut. B'mod tradizzjonali ma tantx għadu jsir, qed jużaw materjali li jinġiebu minn barra apposta, però jiena għadni naħdmu b'mod tradizzjonali li jinvolvi l-ġir, il-fuħħar u r-ramellu jitballat flimkien mal-proporzjon li jkun hemm bżonn. L-ewwel tagħmel it-torba li jkollok bżonn ippendelata jew bil-qlib sewwa, wara tballata sewwa u xarraba sewwa, ħalli tevita li inti jkollok xi qsim ġol-ġir li tkun ħatapplika għal fuqu. Meta jgħaddi dan il-proċess kollu, u mbagħad jibra il-proċess. L-ewwel tferrex il-ġir bil-porzjon imħallat mar-ramel, tibda tapplikah fuq it-torba, wara tferrixlu il-fuħħar fuqu u jibda x-xogħol tal-proċess ta' tballit. Wara l-proċess ta' tballit, wara hemm taqbad taddieħ bil-kazzola kollu u tattieħ bil-plastik wara li tlestieħ. Tattieħ bil-plastik ħalli inti kompli jaqab bil-mod. Dak huwa waħda mir-raġuni li biex iżommu jaqab bil-mod. Meta nidħol ġodar antika, l-ewwel ma nħoss emozzjoni, nibda nara x-xogħlijiet li jagħmlu ta' qabilna, x'ħajduli fejn ħanippreservaw u l-mod kif ħanaħdmu. Hija xi ħaġa emozjonanti meta inti tidħol ġodar qadim għax meta wieħed jikkonserva l-affarijiet. M'hemmx kliem ieħor xi tajtu, ġifieri konservazzjoni hija sabiħa ħafna. Ix-xogħol il-qadim mhix bħal meta inti taħdem ġobin ġdid. Tgħid tlajt fuq is-saqaf tal-konkos u bdejt taħdem ukoll fih il-periklu tiegħu, imma x-xogħol il-qadim tittieħu azzjoni iktar biex inti tara x'hemm u m'hemmx qabel, ġifieri tittanalizza x-xogħol kollu qabel tibda taħdem. Darba minnhom intraqad bil-bajla tal-krejn, kelli għadem bej 17 u 18 sena, waqaj ġo xaft fej ksirt żewġ idejn u żewġ saqaj, u darb'oħra konti għadem fuq saqaf tax-xorok, dan is-saqaf jisu f'daqqa waħda ħan nifs u inqata letteralment it-travu minn mal-ħajt. Għaddejt minn ġożo s-soqfa, l-ewwel niżel l-ewwel saqaf, inżilt imżerżaq jiena kif tajlt is-salt biex inqum waqa' s-saqaf liħor ta' taħt u daħħalt ħadida rajtru minn hawnhekk, daħlet ġol masil ta' jdejja. Tibqa' hekk isek impressjonat u meta l-ewwel ħaġa llum il-ġurnata meta jiena nidħol ġo post qadim, l-ewwel ma sirt nara is-soqfa sewwa u niċċekkjhom qabel nibda naħdem għax da viżwalment ma kienx jidher ħażin is-saqaf,
li waqabija. Imma xorta ġara. Id-djar tagħna l-Maltin għandhom diversi elementi li huma tradizzjonali u li żviluppaw fil-gżejjer tagħna. Il-mod kif jinbnew u kif dawn ikunu mqasma huwa riflessjoni diretta ta' binjiet fuq gżira f'nofs il-Mediterran. Illum sfortunatament il-bini ta' djar tagħna intilef ħafna mill-elementi tradizzjonali tiegħu. Tara bibien bl-arzella iwaqqawhom turġien tal-ġebel jitkissru jintremew. Dik hija ħasra kbira. Jiena nifhimha li kull binja li hija sabiħa u għandha ċertu valur u hija ta' preġju u ċertu xogħol. Dik għandu b'mod awtomatiku għandu tittieħed azzjoni fuqha li ma jkomplix isir sfreġju bħal ma tisir.